l-ewwel kien waħdu. Id-dlam ħaseb li huwa waħdu dan is-sena l-buħ. U provaw jelbuħ. Però ikun kemm ikun dlam, anka l-iċken fjamma dejjem tidher iktar. Però Ġesu ma baqax hemm. Qal mhux talli mhux ħajjelibni dlam, talli ħanagħmel iktar daw. U qalilhom jien id-dawl tad-dinja. Però issa mhux inbiss, issa intom ukoll id-dawl tad-dinja. Morru ġo art, ġo dinja mudlama. U ixelu d-dinja. Issa ma nafti ieħor ħan innotaw. Diġà bħalissa qegħdin 5-6 bid-dawl. Xaġe. Moħħkom hawn. Il-persuna l-aħħar persuna li s'issa għandu d-dawl f'ideh, come on għabdu d-dawl ta' ġeġin, please. L-aħħar persuna li s'issa għandha d-dawl, taf xemm xi ħaġa sabiħa u unika li hija bħal l-istess dawl li bdiet fil-bidu. Hija bħal l-istess dawl eżatt. Halleluja. Dak kollha jankom id-dawl, ollu x-xamat u qumu. Ollu l-mużika, brother. Ixxeluhom, ixxeluhom. Għaddaw kemm qed jiżdied. Halleluja. Għara kemm qed jiżdied id-dawl. Dak demwar għandu l-istess dawl li beda. L-istess eżatt dawl, l-istess fjamma eżatt bħalma bdiet għandu l-aħħar wieħed. Jekk Ġesu jiġi llum, aħna għandna l-istess dawl li ġiena d-dinja fejn ilu. Kulħadd jgħid warajja issa stess. Mr. Addis, inti d-dawl tad-dinja. Bad il-libra Ġesu 2000 sena ilu u daħal fid-dlam ta' din id-dinja u sar id-dawl tad-dinja. 33 sena ilu wara li Ġesu ġie. Beda jixel id-dawl fid-dinja permezz tal-Knisja tiegħek. 2000 sena wara jien parti mill-Knisja tiegħek.
mulej.